Hemm bżonn li t-toroq Maltin jingħataw iktar attenzjoni, jiżdiedu karreġġjati għar-roti u jiġi offrut trasport pubbliku effiċjenti. Kienet din waħda mill-proposti li ppreżenta l-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ hekk kif bdew il-preparazzjonijiet tal-Budget tal-2021 li mistenni jkun ippreżentat f'Ottubru. Fil-proposti tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ ġew indirizzati 6 temi li jaffettwaw liż-żgħażagħ f'pajjiżna. L-ewwel tema hi dwar Għawdex fejn saħħu dwar il-bżonn li jkun hemm sistema ta' ħlas waħda fejn jitlu s-servizzi tat trasport pubbliku inkluż tal-linja u l-vapur ta' Għawdex. Dwar is-saħħa, il-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ saħħu li hemm bżonn li tingħata attenzjoni lejn l-Isptar Monte Carmeli u r-riżorsi li jintużaw u l-edukazzjoni relatata mas-saħħa mentali. L-istess ingħad fejn tidħol il-kura tas-saħħa sesswali kif hemm bżonn riżorsi għal dan is-settur. Fejn jitlu l-edukazzjoni u x-xogħol huma ssuġġerew li l-istudenti jingħataw iktar għajnuna hekk kif il-ħajja qed issir iktar maġla minn qatt qabel. Dan fid-dawl tal-fatt li ż-żgħażagħ qed isibuha diffiċli ferm li jlaħqu mal-istudju u fl-istess waqt jaħdmu biex ikollhom biex jgħaddu minn xahar għal xahar. Rigward it-tema tal-ambjent u l-infrastruttura, intqal li t-toroq għandhom jingħataw l-attenzjoni xierqa biex is-sewwieqa jkunu siguri filwaqt li tkun introdotta s-sistema ta' Smart Traffic Lights biex jiffaċilitaw l-immaniġġjar tat-traffiku. Proposta oħra tindika kif il-ġurnalisti għandhom jingħataw flus biex ikunu jistgħu jisaħħu id-demokrazija f'pajjiżna. Dwar l-inklużjoni u l-libertajiet ċivili, il-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ saħaq li hemm bżonn iżjed toilets newtrali dan filwaqt li jiżdiedu r-riżorsi għal Hate Crime and Speech Unit biex jindirizzaw iżjed l-abbuż li jseħħ online.